Meta konna żgħażagħ jiena u Lewis konna ħbieb sew l-Università, konna bdejna l-Università tal-Belt, imbagħad tlajna kif fetħet l-Università tal-Qroq. Kien żmien illi ma tinsieħ qatt, però ikun hemm grupp ta' studenti li bejniethom ikollhom relazzjoni speċjali, mhux sempliċement dik ta' studenti, imma aktar minn studenti flimkien ikunu ħbieb. U jien nista' ngħid illi jiena u Lewis minn dejjem konna ħbieb u jiena naħseb illi l-ħbiberija li kellna dak iż-żmien swietna ħafna lili u nispera li swiet lil Lewis ukoll il għaliex meta mbagħad infridna mill-Università u kulħadd telaq għal rieħtu, meta erġajna ġejna flimkien biex naħdmu flimkien konna nittrattaw il xulxin iktar ta' kollegi u ħbieb antiki milli speċi business colleagues. X'jiftakru minn dak iż-żmien? Kien ġie Prince Charles għadni niftakar biex jiftaħ plakka tal-irħam l-Università u daw iċ-ċelebrazzjonijiet kollha lesti, kollox bil-pompa. U għadni niftakar meta ġie biex jiftaħ din il-plakka tal-irħam, ġew l-awtoritajiet tal-Università, ġew biex iwaħħlu il-velu li jkun hemm fuqha u din il-plakka ma sabuwiex, ma stabitx. U għadni niftakar inqalakja sħiħ l-Università. Lewis Grech fl-sport, Lewis Grech fl-Ermalta u diversi proġetti oħrajn li b'mod partikolari għandhom x'jaqsmu anke man-naħa tat-turiżmu, Lewis Grech fil-politika. X'hemm differenti u x'hemm komuni f'dan kollu? X'tagħmel komuni? Pereżempju jien kont nemmen ħafna fid-deadlines meta kont chairman tal-Ermalta, meta kont direttur u chairman ta' ħafna kumpaniji oħrajn. Id-deadlines fit-tnejn ikollok titgħallem iżommhom li twettaq dak li twiet ukoll huwa fit-tnejn. Fit-tnejn tista' tiżbalja. Id-differenza hija li tallimt jien li kultant anke skapitu tiegħi li waqt li fl-industrija tagħmel xogħolok twettaq u once li tagħmel id-deadlines u l-oġġettivi li għandek tispiċċa hemmhekk fil-politika għandek dak il-pass ieħor kif ħadbih kultant. Lewis Grech u l-Ermalta. Kien wieħed mill-pjunieri biex twaffqet l-Ermalta u beda jaħdem mal-kumpanija fl-1973, sena qabel ma bdiet topera l-Ermalta. Fl-1985 sar kap eżekuttiv tal-Ermalta u fl-1997 sar l-Executive Chairman. F'dan iż-żmien, il-linja nazzjonali tagħna kienet waħda mill-akbar gruppi kummerċjali f'Malta, b'madwar 2500 impjegat u b'turnover ta' madwar 300 miljun euro fis-sena. Fi żmien li kien chairman tal-Ermalta, Lewis Grech ħoloq numru ta' kumpaniji sussidjarji b'interessi varji fl-ekonomija. Kelli karriera li tespandi fit-tul. Ovvjament rajta kienet ħadaqqas titwielet wellidnija, rajna l-diversi aspetti tal-Ermalta, rajna il-mod kif żviluppat id-dinamizmu tagħha. Tinsiex li l-Ermalta meta bdiet. Tant kienet breakthrough fil-ħsieb ta' Malta, tant kienet xi ħaġa li ma kienx normali, li kienet tant kienet trid tikser barriera biex taċċetta, illi ma kienx faċli, kienet l-iktar ħaġa. Jien kien hemm ovvjament offerti ta' biex nagħmel jobs differenti, però ma kontx ċerti kux ġej lura Malta jew le dak iż-żmien. Però l-Ermalta malli qalu li ħassir kumpanija tal-ajru, tant kienet xi ħaġa qawwija għal dak iż-żmien li ma kienx faċli. Kulħadd fehmkom? Mhix sempliċement biex kulħadd fehmha, ma kienx faċli anke tikkonċepixxiha li kapaċi pajjiżer bħal dak iż-żmien mhix ambizzjuża żejjed kienet? Le, kienet tant hija stramba li jekk hux veru kapaċi li jkollna piloti Maltin, li jkollok inġinieri Maltin, li jkollok li tella t-turiżmu biex issomma sostenibbli mill-mod ekonomiku, kienet esperiment ta' ridna nkissru barrier mentali. Allora ovvjament li attiratni b'tali mod dak iż-żmien li din hija t-tip ta' sfida li kontant għandi 24-25 sena, di t-tip ta' sfida li lili veru ġan nġulibra li pajjiżi. Ok, ħanibda nintroduċi Mary Rose, Maria, Oriana, Madeline, daw kollha jaħdmu ċ-check-in. Ivan jaħdem iċ-check-in ukoll u Joe jaħdem il-head office. Edward, Mary Rose u Ray kollha jaħdmu fil-finanzi. Il-pedali jżomma Liverpool, koħana dik jżomma l-United. Jenny, Rita, Lorraine u Joe kollha jaħdmu l-head office u ilhom ħafna snin magħna hawnhekk. Għaw għandna l-Captain Charles Patch,
ilu snin twal mal-Air Malta, Captain Xandru Grek, għanna l-vet kienet cabin crew sa edha ground staff, u għanna l-Lucien li għada, cabin crew, għandek il-Filip li għat il-head office. Lewis niftakru meta tħallna ħna jisu xi 22 sena ilu, kien dak iż-żmien Chief Executive Officer, il-ħaqtu wkoll bħala chairman tal-kumpanija. Naħseb li l-ikbar preġġu ta' Lewis l-onestà. Bniedem sinċir, kien jimxi ferm ma' kulħadd. Fl-20 sena li nafuh mill-bidunet, aħna stajna naraw fih bniedem li kien fuqna jġib rispett lil kulħadd. Kien jisma' lil kulħadd. Bniedem assertiv, jaf eżatt xi jrid, leadership skills fenomenali. Dejjem kellu viżjoni, dejjem jaf fejn rid jasal u dak li rid jasal dejjem wettqu. Ġifieri qatt ma qata' qalbu mill-ostakli. Dejjem kien leader tajjeb ħafna. Deċiżjonijiet joħodhom tajjeb. Ir-rispett, l-onestà kienu mill-bidu żdiedu matul iż-żmien u stajt tara fih veru bniedem li tista' sejħlu gentleman. Dejjem kellu il-bieb miftuħ għal kull persuna li kellu bżonn ikellmu. Jien ma qed jgħidu jagħtuni ċertu preġi, però jien ma stajx nimxi kif mxiet kieku huma ma kienux onesti, ma kienux sinċiri, ġifieri din hija reċiproċità fil-fatt li jiena ġixxejt hekk għax huma kienu kapaċi jtuni dak l-istimulu nkun hekk ukoll. Falma għal kollega ħana konna nafu fis-Sur Grek dak iż-żmien meta bdejna nafu f'snin twal fil-management tal-Air Malta u f'ħafna proġetti li kellna. Però nafu minn postijiet oħrajn ukoll nafu li huwa dilettant tal-isport ħafna. Dan huwa Filip Vella, it-tifel ta' Carmenu Vella, ħabib tiegħi kbir, iktar nafuh bħala l-gaj. Anzi, dak iż-żmien l-Università konna nafuh bħala l-wink. Il-kumpanija mxiet mis sempliċement għax ikollok il-kap tagħha sinċir, onesti u intelligenti u ħabriki, għax ikollha l-element tagħha kollu li jkontribwixxi biex isir hekk ukoll. Għamel ħafna xogħol siwi għall-pajjiż. Ġifieri dak kollu li qed jgħidu tidher riflessjoni fuq, però fil-verità hija riflessjoni tagħhom ukoll. Kien japprezza ħafna l-iktar u kien l-iktar li jifhem għax hu kien kiber mal-kumpanija. U x'inhu l-awgurju tiegħek għal Lewis? Naturalment, nawguralu li jkun wieħed mill-MPs fisem il-Partit Laburista fl-elezzjoni l-ġejja. Nawguralu li jerġa' jkun MP għaliex kulħadd jaf mar tajjeb. Ma naħsibx se jmur ħażin it-tieni darba. U aħna rridu nies bħal daw li jirrappreżentawna nies kapaċi, ġifieri nies li kapaċi jmexxu l-pajjiż il qudiem, kapaċi jitkellmu għalina u kapaċi jimprovjaw ġifieri affarijiet li għandna bżonn ħafna bħalissa. Ikun qed hemmhekk għall-poplu Malti, bħalma kien f'dawn l-aħħar 5 snin. Jibqa' jagħti s-sosten lil sħabu l-oħrajn bl-esperjenza li diġà qed igawdi u jibqa' juri l-fiduċja lil sħabu li ħajkunu miegħu. Kellu sfidi kbar l-aktar meta inħatar chairman u CEO tal-Air Malta fl-1996 fejn hemmhekk ġie ffaċċjat b'sitwazzjoni fejn il-kumpanija kienet biex ngħidlek daħlet fi sqaq bħala riżultat ta' deċiżjonijiet ħżiena, bażikament deċiżjoni kommerċjali ħżiena u anke investimenti li ma kinux jirrendu. U jiena jidhirli li Lewis irnexxielu jibda inaqqas l-emorroġija li kienet għaddejja minnu l-Air Malta u jerġa' jpoġġi s-sisien biex il-kumpanija terġa' tibda taħdem b'mod fijabbli. Lewis serva bħala chairman ta' 3 lukandi, 3 tour operations, 2 kumpaniji tal-assikurazzjoni. Chairman ukoll tal-Sterling Air Services, Malta Air Charter, Air Supplies and Catering Malta u Sabra ta' Libja. Flimkien mal-Ministru għat-Turiżmu, Carmenu Vella waqqaf l-Akkor Malta. Li kien hemm tajjeb kien illi jiena bħala Ministru tat-Turiżmu u Lewis bħala Chairman tal-Air Malta konna nifmu l-problemi kelma b'meeting ta' 5 minuti konna niftehmu m'hemmx għalfejn ħafna laqgħat twal. It-tnejn insertajna forsi ta' ftit diskors u iktar azzjoni. Kelli relazzjoni mill-qrib ħafna ma' Carmenu Vella. Il-proġetti li ħdimtu fuq? Kien kon chairman tal-Air Malta u kien Ministru tat-Turiżmu u kien responsabbli wkoll għall-Air Malta u ovvjament konna sinkronizzati, konna nifhmu li l-Air Malta u t-Turiżmu bil-fors kellhom bżonn il-xulxin biex jeżistu b'mod dinamiku u effettiv. U ħdimna b'mod intelligenti li ngħidu isma' mingħajr ma wieħed kien jifhem is-sitwazzjoni tal-pajjiż, aħna fehmna x'kellu bżonn il-pajjiż u ħdimna
b'dak it-tip ta' approach għal problemi li kien hemm u fil-fatt tagħna riżultat li kien tajjeb ħafna. Konna waqqafna task force apposta u niftakar li dik it-task force ma kienx qed titmexxa mill-NTOM dak iż-żmien, imma kienet qed titmexxa mill-Air Malta.